Fettħu l-applikazzjonijiet għal pellegrinaġġ annwali djoċeżan għal Morda f'Lourdes, organizzat mill-Għaqda Maltija għat-Trasport tal-Morda f'Lourdes UMTAL. Il-pellegrinaġġ se jitmexxa mill-Arċisqof Charles Cicluna u se jsir bejn l-14 u 19 ta' Lulju. Għal aktar tarif jew biex tapplika żur umtalmalta.org jew ċempel 7922 6606. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. F'isem Ġesu nagħtikom il-għodwa u l-ġurnata tajba. Kif tafu llum qed nagħtu bidu għal dan ix-xahar ta' Marzu, xahar sabiħ, xahar li se jagħtina anki esperjenza ta' intimità iktar ma' Ġesu fil-ħajja tagħna b'mod speċjali f'dan iż-żmien ta' Randan li se nibdew nhar-l-Erbgħa. Ejjew verament nużaw iż-żmien tagħna, il-ġranet tagħna fil-li nagħmlu tajjeb u fil-li nikbru f'din l-intimità tagħna ma' Alla li jħobbna u jixtieqilna l-ġid. Jew nirringrazzjawh lil Alla ta' dak kollu li qed jagħmel magħna fil-ħajja tagħna. Nitolbuh jgħinna ħanejxu ħajja tajba, ħajja qaddisa. U nitolbu ħjadirna fid-djufijiet tagħna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox, li naħsbu dejjem fis-sewwa u li bil-kliem u bil-emil li nagħmlu dak li joġob lilek. Bibnej Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. Il-mulej ħalaq il-bniedem mill-art u mill-ġdid reġġaw lura leha. Tom żmien u jiem maduda u tom is-seta fuq kull ma hawn fuq l-art. Libbishom b'saħħa tixbaħ lil tiegħu u għamilhom skont ġbijatu. Nissel f'kull ħlieqa il-biża' tagħhom u tom is-seta fuq it-tajr u l-bejjem. Irċevew l-użu ta' 5 ħidmiet tal-mulej. Qasmilhom id-don tal-moħħ bħala is-sitt wieħed u bħala 7 ir-raġuni għat-tifsir tal-ħidmiet tiegħu. Tom ir-raġuni l-ilsien u l-għajnejn u koll il-widnejn u l-moħħ biex jaħsbu. Tom is-seta li jitgħallmu u jifhmu u rihom x'inhu t-tajjeb u l-ħażin. Żamm għajnejh fuq qlubhom biex jurjhom l-emejjel tal-għaġeb tiegħu
u Tom li jiftaħru bla ġubijiet għal dejjem tiegħu. U huma jfaħru l-ismu l-qaddis u hekk ixandru l-emejjel tal-għaġeb tiegħu. Edilhom qudiemhom it-tagħlim u Tom semhom fil-liġi tal-ħajja. Għamel magħhom patt tal-dejjem u rihom x'inhu l-ħaqq tiegħu. Raw bajnejhom il-kobor tal-glorja tiegħu u semgħu b'widnejhom il-leħen glorjuż tiegħu. U issihom ħarsu rwieħkom minn kull ħażen u lil kull wieħed taħt kmandament dwar il-proxmu tiegħu. Triqathom huma dejjem qudiemu, mhumiex moħbija minn għajnejh. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. It-tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. It-tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. Bħalma jħenn il-missiera l-uliedu, hekk iħenn il-mulej għal min għandu l-biża' tiegħu. Għax hu jaf kif aħna maġuma, jiftakar li aħna trab flimkien. It-tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. Bħal ħaxix il-ħajja tal-bniedem, bħal fjur tar-raba, hekk jikber. Tgħaddi ż-żiffa minn fuq u jispiċċa u ħadd aktar ma jaraf fejn kien. Flimkien, it-tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. Imma t-tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem ma dawk li għandhom il-biża' tiegħu u s-sewwa tiegħu ma wlied uliedhom ma dawk li ħarsu il-patt tiegħu. Flimkien, it-tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. Infaħrek missier sit is-sema u l-art għax int dawn il-ħwieġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelu skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien ġiebu quddiem Ġesu xi tfal ċkejknin biex iberikhom. Iżda d-dixxipli tiegħu qabdu jgħidu magħhom. Ġesu meta ra hekk inkorla u qalilhom: ħalluhom it-tfal iż-żgħar jiġu għandi, iżommuhomx, għax ta' minnu bħalhom hija s-saltna ta' Alla. Tassew ngħidilkom li min is-saltna ta' Alla ma jilqaħħiex bħal tifel ċkejken ma jidħolx fiha. Imbagħad Ġesu ħaddan it-tfal miegħu u qiegħed idejh fuqhom u berikhom. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Hekk hemm hija grazzja kbira meta nagħtu spazju lill-Alla fil-ħajja tagħna bħalma qed nagħmlu issa. Waqafna jalla li nġbarna anke quddiem televiżjoni tagħna u quddiem il-kompjuter tagħna, però biex niltaqgħu mal-Alla, biex nagħmlu dan il-mument qaddis, dan il-mument li mlilna qalbna b'Alla biex nistgħu ngħixu aħjar il-ġurnata tagħna. Biżejjed tara llum kemm importanti li ntaqgħu mal-Alla, l-kelma tal-Alla li tagħtina l-ħajja, li hija dawl għal ħajjitna. Tanti sabiħa, ħanerġ naqrax, vera sabiħa. Turi d-dinjità tagħna l-bniedem. Aħna kif il-ħlaqna u Alla fl-imħabba tiegħu xi grazzja tagħna biex aħna nkunu bħalu. Il-mulej ħalaq il-bniedem mill-art. U mill-ġdid reġgħu lura leha. Ovvjament, għax il-bidu għandha l-ħajja fil-bidu u għandna wkoll it-tmiem, però mhux tmiem ta' kollox għax hija l-esperjenzi li trid ingawdu ma' Alla għal dejjem. Tom żmien u jiem maduda. Tom is-seta fuq kull ma fuq l-art. Kemm hu sabiħ li l-bniedem hu qed imexxiha l-ħolqien. U għalhekk irdu nibżgħu għalih il-ħolqien għax huwa don ta' Alla, però taħ b'responsabbiltà lilna t-tmexxija tiegħu. U aħna irdu neħdu ħsieb u nikkuraw dak li Alla ħalaq għal ġid tagħna stess biex ngħixu aħjar. Libbishom b'saħħa tixbaħ lil tiegħu. Alla da qed jitkellem. Libbishom b'saħħa tixbaħ lil tiegħu.
u għamilhom skont ġbijatu kemm sabiħ. Dajn id-dinjità tagħna aħna maħluqin xbija ta' Alla. Ma setax jagħmel iktar minn hekk Alla li għamilna verament bħalu u għalhekk meta Ġesu ġie qal kunu perfetti bħal missierkom li huwa fis-sema għax aħna xbija ta' Alla u s-sabiħ tagħna hu li ngħixu fit-tajjeb bħal inkunu bħal Alla. U għalhekk Ġesu jipproponilna diversi affarijiet fosthom pereżempju l-imħabba tal-għadu għax dik ta' Alla u Alla jixtieqna bħalu. Alla x-xemx joħroġha bħal dalgħodu fuq it-tajbin u fuq l-ħżiena, jitfa' x-xita fuq it-tajbin u l-ħżiena, ma m'għandux edewwa. U Alla jixtieq li aħna nkunu bħalu, xbija tiegħu. Nisself kull ħlejqa l-biża' tagħhom tal-bniedem ġifieri u tom seta' fuq it-tajr u l-bejjem. Irċevew l-użu ta' 5 ħidmiet tal-mulej, qasmilhom id-don tal-moħħ bħala sitt wieħed u bħala 7 raġuni għat-tifsir tal-ħidmiet tiegħu. Tom ir-raġuni lil-sien, l-għajnejn u koll il-widnejn u l-moħħ biex jaħsbu. Kemm sabiħa. Aħna fil-persuna tagħna u din hija don ta' Alla anke l-persuna tagħna dawk l-affarijiet li neħtieġu biex verament bħala bledmin inkunu verament bledmin ta' dinjità. Tana il-moħħ biex nifmu, tana l-għajnejn biex naraw, tana l-widnej biex nisimgħu, tana l-fom biex nitkellmu, tana s-saħħa, tana l-ħajja. Biex jiena bil-ħajja tiegħi kif sjajt aktar l-qudiem inkun preżenza tiegħu fil-ħolqien, fid-dinja ta' madwari. Imma tom fuq kollox kif jgħidu is-seta li jgħalmu u jifmu. U rihom x'inhu t-tajjeb u l-ħażin. Żamm għajnejh fuq qlubhom biex jurihom l-emejjel tal-għaġeb tiegħu. Kemm sabiħa. Li Alla tani verament il-qawwa li nifhem, li napprezza, li ngawdi frott ta' dan l-arfin tiegħi, però għalhekk hemm grazzja kbira li jien kapaċi nażel anke bejn it-tajjeb u l-ħażin. Kif beda l-Iskrittura l-Bibja, il-Ġenesi, b'dik l-għażla li kellhom jagħmlu Adam u Eva. Għal-ġid tagħhom stess, mhux biex Alla jikkundannhom ma xtaqx jikkundannhom, poġġihom fil-ġenna tal-art. Imma biex verament huma stess ipoġġu lil Alla bħala ċ-ċentru tal-ħajja tagħhom u jwarbu l-ħażin u jagħmlu t-tajjeb. Kemm sabiħa li żamm għajnejh fuq il-qlub tagħna. Alla jħares lejn il-qalb tagħna u jgħinna biex nikbru fiha, biex insaħħuha. Tom li jiftaħru bl-eġubijiet ta' dejjem tiegħu u ma jfaħru ismu il-qaddis biex ixandru l-emejjel tal-għaġeb tiegħu. Din hija l-ħajja tagħna li aħna bil-persuna tagħna b'dak kollu li nagħmlu inxandru dan it-tajjeb li hu Alla tal-imħabba tiegħu, ta' dak li Alla verament huwa l-bniedem. Qegħdilhom qudiemhom it-tagħlim u tom b'semhom il-liġi tal-ħajja, il-liġi tal-ħajja. Alla tagħna il-liġi tal-ħajja, mhux tal-mewt. U għalhekk il-Papa llum Franċisku tant jitkellem fuq din il-kultura tal-mewt għax il-bniedem qed joqtol lilu nnifsu. Flok ma jagħti l-ħajja, flok ma jfittex li jagħmel it-tajjeb, qed inkabbru l-kultura tal-mewt u mhux tal-ħajja. Għax warrabna lil Alla, m'għadux Alla dak li qed imexxina fil-ħajja tagħna u li kif hawn jgħid il-quddiem. Ħarsu rwieħkom minn kull ħażen. Li l-kull wieħed tah mandament dwar il-proxmu tiegħu. Alla tagħna l-imħabba, dak li hu stess. Għalhekk San Ġwan meta għamel l-esperjenza ta' Ġesu qal Alla hu mħabba. U min jgħix fl-imħabba jgħix f'Alla. Alla tagħna din il-kwalità tiegħu stess. Alla li huwa mħabba. U li tajjilna din. Aħna però rridu nibżgħu għaliha, aħna rridu nsaħħuha u għalhekk irid ikolli Ġesu fil-ħajja tiegħi, għalhekk irid insaħħaħa bil-kelma tiegħu, għalhekk irid insaħħaħa bil-grazzja tiegħu tal-Ewkaristija ħalli din l-imħabba tkun fil-persuna kollha tiegħi u nkun verament sinjal ta' din l-imħabba tagħna. Tirqathom huma dejjem qudiemu. Mhumiex moħbija minn għajnejh, kemm sabiħ. Li Alla jimxi magħna, Alla qiegħed magħna u għalhekk m'għandix nibża, għalhekk m'għandix naqta' qalbien, għax Alla dejjem miegħi. Alla qed jimxi fit-triq tiegħi,
Alla qed jigwidani, daqskemm jien inħallih jigwidani. U għalhekk sabiħ dak li mbagħad fil-Vanġelu insista fuq Ġesu tiskanta, ma kontx tistennieh Ġesu se jagħmel aqqas apposti żgur. Jekk ma ssirux bħal tfal, ma titlux fis-salta talla. Ila li aħna din id-dinjità tagħna nakkwistawha mhux għax nofħu lil nfusna, mhux għax nitkabru, mhux għax naraw il-ħadd ieħor dubbien, imma s-sabiħ tal-esperjenza tagħna ta' din id-dinjità tagħna nakkwistawha daqskemm aħna insiru bħal tfal li nifmu li għandna bżonn il-ħadd ieħor. Bħalma għandu tfajjel bżonn tal-ġenituri tiegħu, tal-imħabba ta' ommu ta' missieru. U l-ewwel għajta li għajat hija lill-ommu jew l-missieru. U Alla din qed jitlobinna propju biex jista' jgħinna iktar li jkollna din il-fiduċja fih, li nkunu bħal tfal, mhux imkabbrin bi nafusna x'minn għalina li aħna xi ħaġa, minn għalina li aħna kapaċi għal kollox, minn għalina li m'għandna bżonn lil ħadd lanqas lil Alla. Tantu hekk illum sfortunatament kemm qed tiġri li aħna tant ninqabdu fid-dinja ta' madwarna, fix-xogħol tagħna, fil-ħidma tagħna, fil-ħajja tagħna li m'għandniex laqqas ħin għal Alla. Però kemm hija disgrazzja dik, kemm hija disgrazzja x'jiena stess mhux qed nieħu ħsieb tad-dinjità tiegħi, għax jiena d-dinjità tiegħi tinsab f'din il-fiduċja tiegħi f'Alla li jħobbni u li jtini dak li għandi bżonn. Ejjew nintelqu f'idejna Alla anke llum f'din il-ġurnata, fl-ewwel ġurnata ta' Marzu, ħalli verament f'Alla insibu id-dinjità tagħna. Jekk ninsabu fil-preżenza ta' Alla, dan Alla li jħobbna, dan Alla li jixtieqilna l-ġid, ejjew nitolbuh jilqa' dawn it-talbiet tagħna. Nitolbu l-ewwel nett tal-Papa, għatih mulej is-saħħa, ħalli jkompli l-missjoni tiegħu jekk kien il-volontà tiegħek, nitolbuk li tagħtih il-paċi f'qalbu u li tgħinu ħalli verament anki dan il-mument tal-Mart ikun mument li tkabru fil-qdusija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għanila l-insara, ħalli nfittxu li fil-ħajja tagħna nafdaw fik, npoġġu ħajjitna fik, ħalli tkun inti ċ-ċentru tal-ħajja tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-familji tagħna. Saħħaħna fir-rispett u fl-għolsa ta' xulxin, ħalli jekk fid-djarna jkun jixraq il-preżenza tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li bħalissa jinsabu muġuha, morda, ma jifilħux. Fl-aħħar momenti tal-ħajja tagħhom, nissel fil-qalb tagħhom mulej il-paċi tiegħek u għatihom il-grazzja li jsibu min jgħinhom u jaqaf magħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li qalulna biex niftakru fihom fit-talb tagħna, għatihom mulej il-barka tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-esħis mejtin tal-familji tagħna. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Ejjew induri lejn il-Madonna, llum is-sibt tal-Madonna. Nitolbu l-Madonna tieħu ħsieb dawn il-persuni li semmejna, però tuħsib ukoll lil kull wieħed waħda minna ħalli bħala impoġġu lil Alla fil-qalb tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
sagrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meżuniti u mid-nub tiegħi eħlisni. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna u niċċelebraw mulej din il-qudiesa noffrulek is-servizz tagħna kif inhu dmirna u fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex is-sagrifiċċju li sejrin noffru għal ġieħ tal-kobor tiegħek ikun jiswinna għas-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irroddulek ħajr bi Kristu ibnek. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fida ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin, aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għola tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' rat il-ħajr ta' li d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bledmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan li għandna fostna huwa Ġesu li bent Alla li bimħabba qed joffri lu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħol moħtilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Aqgħadha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu l-isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-biżżewġin u l-imamdin kollha. Ftakar fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda u l-anzjani tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. U fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox,
flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ġesu għallimna ikonna fiduċja f'Alla li huwa l-missier tagħna. U b'mod speċjali din offrijinna anke bit-talba li ngħidu tal-missiera. Ejjew ngħiduha flimkien u bil-qalb u npoġġu din il-fiduċja tagħna bħat-tfal f'idejn Alla l-missier. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ejda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u leħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miċja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. U lej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħek. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew noffru l-paċi lil min jinsab ma' ġembna. Ħaruf talla Li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisli minn ħtijieti kollha minn kull ħażin. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu li qed joffri b'imħabba lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Ħenina aħna li ġejna mistiedna għal din l-ikla tal-mulej. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli, Sinjur Alla. Nitolbuk u Alla li tista' kollox biex niksbu l-frott tas-salvazzjoni li tagħha għadna kemm irċevejna r-ran f'din il-qudiesa li għadna kemm iċċelebrajna bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nbirku lill-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta.
jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Mulej, ħenna l-Papa Franġisku, b'mod partikulari f'dan il-mument ta' djufija. Għatih is-saħħa sabiex ikompli jaqdi l-Knisja tiegħek b'imħabba, umiltà u dedikazzjoni u jkun ta' tama għal kull min qed ibati. Mexxi bl-ispirtu tiegħek lil min qed jieħu ħsieb saħħtu. Bi Kristu Sidna. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' tal-btana, ħlisejna u qafmana, glorja lill-Missier u l-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna, lik isma' tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna ħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġel Gabriel ħabbar lil Sidna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna lik isma' tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek.
It-tieni misteru tal-ferħ meta Sidna Marija Marittejn qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti f'isma u jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santisma uri li inti omna li kisma tal-btana. Ġesu li twilet għalina tikun bnidem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infen. Kull ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tal-ferħ. Meta Sidna Ġesu twilet fl-ar ta' Betlem. Bissirna li inti f'isma u jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria għal-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santisma uri li inti omna għalik isma tal-btana dak li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi affrinna d-nubitna, eħlisna mill-nar tal-infen, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru tal-ferħ. Meta Sidna Marija u San Giuseppe ppreżentaw lil binhom Ġesu fit-Tempju. Bissirna li jinti fisma u jinti tqaddis ismek, tiġi saltnatek ikuli tritin kif fis-semej do fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria għal-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santisma urina li inti omna lik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi affrinna d-nubitna, eħlisna mill-nar tal-infen, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tal-ferħ, meta Sidna Marija u San Giuseppe tilfu lil binhom Ġesu fit-Tempju. Missierna li jinti fisma u jinti tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikuli tritin kif fis-semej do fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazzom li għal-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazzom li għal-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazzom li għal-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazzom li għal-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazzom li għal-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazzom li għal-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazzom li għal-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa u tamatana. Slim għalik li kinajtu li xaħna tu rufnatu li teva. Li let nitnedu aħna nikpu nofu f'dar għawit ta' dmuħ. Ejja mela fukata tagħna dawwalejna u krajnijiet tal-ħnina. Urina wara dan it-truflament l-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. U ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa u għas-saħħa tiegħu. Missierna li jinti fis-smawit, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikuli tritint kif is-semek do fl-art. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, għafrinna dnubietna palma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bli grazzom li għal-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba tal-ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li siet safja. Itlob għalina. Om li siet nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kjowba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli.
Itlob għalina. Sultan tal-Patriarki, Itlob għalina. Sultan tal-Profeti, Itlob għalina. Sultan tal-Apostli, Itlob għalina. Sultan tal-Martri, Itlob għalina. Sultan tal-Konfessuri, Itlob għalina. Sultan tal-Verġni, Itlob għalina. Sultan tal-Qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultan amnista minn l-ewwel teba, Itlob għalina. Sultan amtella s-sema, Itlob għalina. Sultan tal-Rosarju Mqaddes, Itlob għalina. Sultan tal-Familja, Itlob għalina. Sultan tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina għaddisom Alla biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilina għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ il-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażżan Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħsiena l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slimalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek lill-libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġuseppi, kun missiera lina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull delin. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastjan Martri, Itlob għalina. Sant Irrokku, Itlob għalina. San Pawl Missina, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intkom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Jekk tinħossu fina bla qiegħda dak repetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu. Imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal,
imbierek l-Spiritu Santu Parakletu, imbirka kbira Malla Marija Santisma, imbirka l-imqazza makulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Om, imbirek San Giuseppe arus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.